Il-proġett ta' organi ġdid tal-Knisja Parrokjali ta' Ainsilem qiegħed jimxi pari passu mat-tlestija tas-sagristiji fuq in-naħa ta' wara tal-Knisja li se jilqgħu partijiet sostanzjali minn dan l-organi. It-tlestija tal-bini tas-sagristija tax-Xelluk ippermetta li s'issa jiġu installati nofs il-kanni tal-organi, 2000 minn madwar 4000. Dawn flimkien ma' tagħmir ieħor jirrappreżentaw it-tlestija tal-ewwel fażi, bl-organi kif inhu qiegħed jintuża u jimla l-Knisja bil-ħoss sabiħ tiegħu kif stqarra rċipriet il-kanonku Frankie Bajjada. Dak il-ħoss illi il-Konċilju Vatikan II fis-Sacrosanctum Concilium jgħidilna illi huwa proprju tal-organi tat-tubi li huwa meqjus bħala l-istrument per eċċellenza illi jeleva lill-bniedem fil-ħsieb tiegħu lejn Alla, jakkumpanja l-liturġija u allura għandu jingħata post xieraq u sagru fil-ħajja tal-Knisja. Dan l-organi kien mibni fl-1896 mid-ditta magħrufa Henry Willis and Sons għal konservatorju f'Londra u aktar tard kien ġie rilokat fi Knisja Anglikana. Fl-2013 inxtara mill-parroċċja ta' Ainsilem. Mill-kanen u l-materjal ta' dan l-organi storiku qiegħed jinbena wieħed ġdid li ser ikopri 85 metru kwadru u għoli ta' 3 solari. Daħlu għal din il-biċċa xogħol l-espert tal-organijiet Noel Gallo u id-ditta Angliża Michael Farley Organ Builders. Sa issa l-organi ġie restawrat parti minnu u saret ukoll konsole minn fejn id-doq custom made biex tikkontrolla dal-organi u ġew miżjudin ukoll faċilitajiet biex tagħmel l-organi iżjed versatili. Bħal-eżempju ġiet krejata konsole iżjed żgħira biex l-organi jiġi użat għal-menu prinċipjant u affarijiet oħra bħal eżempju playback biex l-organi jkun jista' jiġi jindaq b'mod awtomatizzat jekk ikun hemm l-organist ma jkunx jista' jiġi jdoq l-organi. Fost il-faċilitajiet li żdiedu hemm li l-organista jista' jdoq ukoll niepen li hemm fil-kamprar tal-Knisja mill-konsol tal-organi stess. L-organi ser ikollu ħsejjes ta' strumenti varji bħal flawt, il-klarinett, trumbetti u violini. L-amara taż-żewġ consoles inħadmet skont disin li jikkumplimenta l-arkitettura tal-Knisja. L-organi se jitpoġġa fuq iż-żewġ sagristiji u parti oħra fil-galerija fuq wara tal-Knisja. Il-fażi li jmiss tinvolvi t-tlestija tal-bini tas-sagristija l-oħra li twitti triq biex jiġi installat il-kumplament tal-organi. Partikulari fil-proġett il-bini ta' pont li jgħaddi minn fuq parti mill-organi maħsub biex f'esperjenza edukattiva il-viżitaturi jammiraw l-organi minn ġewwa.